It-tnejn wara nofsinhar il-Ministru għall-Ħarsien u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo ressaq liġi għal konsultazzjoni dwar iż-żamma tal-annimali slavaġ fiż-żu. Dal-avviż legali propost se tibda issa konsultazzjoni pubblika sabiex eventwalment ikun jista' jidħol fis-seħħ fil-liġi Maltija. Naħseb li l-emendi li qegħdin nipproponi llum għal-legal notice ta' 2003 huma importanti ħafna. Għax kif tara mit-2003 sal-lum għadda ħafna żmien, allura naturalment minħabba ċirkostanzi li tibdel. Naħseb illum qegħdin aħna nipproponi emendi naturalment għal public consultation illi jagħmlu restrizzjonijiet sħaħ u ġibu n-order dawn iż-żus. Fost il-punti ewlenin li semma l-Ministru Refalo kien hemm li l-ebda persuna mill-pubbliku ma tista' tersaq jew b'kwalinkwe mod miss l-annimali slavaġ fiż-żu lanqas biex tieħu ritratt. Miżuri oħrajn japplikaw għal ħaddiema fosthom li jridu jkunu kwalifikati. L-annimali jridu jkunu magħluqa f'żona adekwata dejjem massa b'kameras tas-sigurtà, iċċipjati u fejn huwa possibbli imsewwija. U fost ħafna restrizzjonijiet qegħdin ngħidu li żu huwa żu għalkemm ma jkunx miftuħ sabatijiem, qegħdin ngħidu wkoll hemm bżonn insurance coverage, qegħdin ngħidu wkoll il-keepers kif għandhom ikunu CCTV cameras, captive breeding mhux permess, hemm bżonn li jkun hemm neutering tal-annimali within 6 months minn meta jinħareġ il-liċenzja. U naħseb li b'dan il-mod qegħdin ngħidu wkoll li ma jistax ikun hemm kuntatt bejn il-persuna u l-pubbliku u l-annimal. Fil-konferenza tal-aħbarijiet ħareġ li jekk xi darba sit iż-żu jinstab ħati ta' trattament mhux xieraq tal-annimali, l-ewwel darba jista' jeħel multa ta' 2000 euro sa 65,000 euro u għat-tieni reat jeħel multa ta' 6,000 euro sa 80,000 euro u possibilità ta' 3 snin priġunerija. Bħalissa f'Malta hawn 6 żus b'annimali slavaġ li jiftħu għall-pubbliku. Il-Ministru Refalo qal ukoll li qed jiġu proposti restrizzjonijiet tat-tamig tal-annimali slavaġ għal kummerċ illegali waqt li jiġi żgurat li kwalinkwe programm ta' tamir għal konservazzjoni ta' annimali slavaġ se jinżamm għaddej. L-abbozz tal-leġislazzjoni jindirizza wkoll rakkomandazzjonijiet u osservazzjonijiet magħmula f'rapport li sar f'Awwissu ta' din is-sena mill-Kummissarju tat Trattament Xieraq tal-Annimali Denis Montebello.